Il-raptin jinsabu urtati għal mod kif il-Kunsil Lokali tal-Imdina immexxi minn maġġoranza nazjonalista qed jiżviluppa partijiet minn ġonna Howard bejn l-Imdina u r-Rabat. Dan bil-konsegwenza li dal l-iżvilupp inbidel fi ambjentali u estetiku. Ninsabu fil-ġonna Howard ġonna skedati grat numru wieħed. Grupp ta' xa' franċizi bil-barka tal-Kunsil Lokali tal-Imdina immexxi minn maġġoranza nazjonalista qed jagħmlu proġett. Proġett li mijiet ta' raptin qed jgħidu li huwa ta' ġerħ ambjentali għal dawn in-naħat. Dan il-proġett qed isir mingħajr konsultazzjoni. F'dawn l-aħħar diversi persuni setaw jinnutaw burdura magħmula minn zra roħxon li mal-ewwel daqqatajn taħsbek li f'xi sit ta' kostruzzjoni. Ir-rabtin ħassuhom stunati u mhux qed u mhux qed dak il-ġieħ sabiħ, dak il-ġieħ li jixraq lil dan il-post u d-daħla tal-kapitali tal-Imdina. -tal Intant, f'konferenza tal-aħbarijiet u il-berġa ta' Kastilja, il-ħamis fil-ħodu tlet rezidenti rabtin i prezenta u itra l l ministru tal Għal din il-konferenza kienem prezenti Sandro Kraus u Mark Farrugia, uffiċjali uħlja għalja fiħdan il segretarjat Privat tal ministru fl taħħom il-rabtin għet jitolbu l intervent tal-Prim Ministru Joseph Muscat sabiex jitwaqqaf dal l-izvilup u dak li diġa sarja jieġġe rijabilitat f F'kummenti li tal-il l-istazzjon Sandro Kraus, segretarju privat tal-Prim Ministru għal li wara l-instamaw l-menti ta' residenti s-sajmiz diskussjoni ma l-esperti għalli dawni kunu f-pozizjoni li għatu pariri dwar dak li seħ fil-ġonna Howard. Wara t deġizjoni għal ġitta residenti u kull dawn il-postijiet.